F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kemmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi, u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom. Imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ, biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'jagħmilna tassew umani u fl-istess waqt nixbħu lill-Alla? Ċertament l-imħabba. Hija l-imħabba li taqqadna f'rabta fraterna mal-oħrajn. Sa mill-bidu tal-ħolqien Alla qal: mhux sew li l-bniedem jibqa' waħdu. Dan insibuh f'Ġenesi kapitlu 2 vers 18. Aħna ġejna maħluqa fl-imħabba u għall-imħabba biex inkunu komunità ta' persuni li jinħabbu, l-istess bħalma l-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu huma maquda fl-imħabba. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu dwar l-għaqda inseparabbli ta' mħabba bejnu u bejn il-missier u dwar l-imħabba tagħhom lejn l-umanità. F'Ġesu naraw il-milja tal-imħabba ta' Alla u kif din l-istess imħabba idiretta lejna biex tanina bil-ġid tagħha. Ġesu isejjaħ lid-dixxipli tiegħu biex jimxu fit-triq tal-imħabba permezz tal-ubbidjenza għar-rieda tal-missier. L-imħabba vera hi aktar minn sempliċi sentiment jew intenzjoni tajba. Dawn għandhom nejn ma jkunux mezzi biex wieħed jagħti il-vera prova ta' mħabbtu lejn Alla u lejn l-oħrajn. Imħabba vera lejn Alla hi espressa fl-ubbidjenza u l-ubbidjenza hi espressa fl-imħabba. Ġesu wiet li jagħti lid-dixxipli tiegħu l-aqwa fost id-doni, l-Ispiritu Santu bħala il-kunsiller u l-ajjutant tagħhom. Kif jenna l-Ispiritu Santu? Kunsiller hi terminu legali għal wieħed li jiddefendi lil xi ħadd kontra avversità u jiggwida lil dik il-persuna waqt it-tiġrib. L-Ispirtu Santu u l-avukat u l-għajnuna tagħna li jġibilna s-sigurtà waqt l-isfidi u l-avversitajiet li għandna naffaċċjaw f'din il-ħajja. L-Ispirtu Santu huwa wkoll dak li jagħtina l-ħajja, il-ħajja ta' Alla, u dak li jgwidana fit-triq tal-verità. Qatt ma nistgħu nieqfu nitgħallmu għaliex l-Ispirtu jiggwidana aktar u aktar lejn l-erf tal-imħabba t'Alla u tal-verità. Ġesu jagħti ukoll lil min jimxi warajh id-don tal-paċi. Il-paċi
hija aktar minn nuqqas ta' konflitt u inkwiet. Il-paċi tinkludi kull ma jagħmel l-ogħla ġid tagħna. Ġesu joffrilna il-paċi li tirbaħ fuq il-biżgħat u l-ansjetajiet tagħna. Xejn ma jista' jifridna mill-paċi u l-ferħ ta' Ġesu Kristu. L-ebda niket jew dwejjaq, l-ebda periklu, l-ebda sofferenza ma jistgħu inaqsu inna. Il-fiduċja falla, il-fidi fil-wediet tiegħu u l-ubbidjenza għal-kelma tiegħu iwassluna lejn il-paċi u s-sigurtà fil-preżenza t'Alla. Għalhekk in-nisrani m'għandux għalfejn jibża jew jitfixkel b'xi ħaġa. X'jista' jifridna mill-imħabba ta' Alla għalina fi Kristu Ġesu? U inti tgħix fl-imħabba ta' Kristu? Mulej, għamel li jiena ngħix dejjem fil-paċi tiegħek. Għamel li l-ebda ċirkustanza inkwiet jew biżgħat ma jfixkluni milli ngħix il-milja tal-paċi li ġejt iġġibilna u li hi aktar milli nistgħu nifhmu. Għażiża Marija, Om u Sultana tal-Paċi, urini li Alla biss hu il-paċi tiegħi u xejn aktar ma jista' jimlili qalbi u jissodisfani ħlief din il-paċi. Għallimni nammar f'din il-paċi billi nemmen fil-kelma ta' Alla u nwettaq ir-rieda tiegħu kif inti b'umiltà u b'imħabba u b'qalb miftuħa il-qajt ożżejt il-kelma ta' Alla u bnejt ħajtek fuqha. Amen.